Il-membri tal-kabinet ta' Robert Abela qed ipgħu jiddefendu s-ser qed isir fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, ser illi s'issa fi 8 snin diġà tela għal 50 miljun euro. L-erba' kien imiss il-Ministru tal-Edukazzjoni fejn fit-tweġiba tagħha qalt li dawn il-kontijiet huma l-irħas li qatt kienu mingħajr ma ammettiet li hemm anomaliji li jridu jiġu rranġati kif kien ammetta l-eks-Prim Ministru nnifsu Joseph Muscat. Orħos qed jiġu. Tiegħek iċċekkjajthom għax tiegħek iċċekkjajthom, irħas. Ir-realtà hi illi kien Joseph Muscat stess li 3 snin ilu ammetta li hemm anomaliji li jridu jiġu rranġati. Iżda s'issa 3 snin wara dawn l-anomaliji għadhom hemm. Ta' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Intant wara tweġiba ta' Ġustin Karwana tlabna lis-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzoppardi li jagħtina ħsibijiet tiegħu fuq dan is-suġġett. Iżda anke hu fl-ebda ħin ma ddefenda lill-familji li qed jinsterqu. Bħala fatti dan il-pajjiż benefika minn kontijiet aktar orħos permezz ta' deċiżjonijiet li ħal-Gvern Laburista. Minnaħa tiegħu anke Segretarju Parlamentari Alex Muscat kompla jiddefendi dan is-serq kollu. Dan il-Gvern kull ma għamel huwa raħħas il-kontijiet b'medja ta' 25%. Konna fuq l-inbidel għax qabel il-kont kien ikollok darbtej f'sena, issa qed ikollok kont li riġevih kull xarej. Ġifieri inbidlet ukoll is-sistema, ġifieri naħseb hawnhekk żbaljat. Tkellem Joseph Muscat dwar l-anomalija, illum il-Gvern x'inhu joffri differenti. Ara, il-poplu kollu jaf illi il-Partit Laburista qabel 2013 kien wieħed li se jraħħas il-kontijiet u hekk għamel. Fid-distrett tiegħi kulħadd jgħid li kemm qed inħallsu kontijiet orħos illum minn qabel 2013. Ġifieri ħadd ma qallek li qed ikun misruq bil-kontijiet ta' dawn l-ilma. Le, kulħadd qed jgħidli li qed iħallas kontijiet orħos illum minn kemm kien iħallas qabel 2013. B'Alex Muscat fl-ebda waqt ma jammetti li din is-sistema qed tfisser serq ta' miljuni mill-bwiet tal-familji Maltin u Mawċin. Marja Franca Lanza għal Net News.